Fl-2024 żaru siti storiċi rekord ta' 1,650,000 viżitatur. Dan ifisser żieda ta' 300,000 viżitatur mis-sena ta' qabel. It-tempji tal-Ġgantija jibqgħu l-aktar infittxija warahom il-Palazz tal-Gran Mastru u Ħaġar-Qim. Dawn iċ-ċifri jinkludu fost oħrajn l-istudenti u l-anzjani li jidħlu b'xejn bil-passaport ta' Heritage Malta. Bażikament jingħata lil kull student minn year 2 jingħata kard biex jiġbor passaport. L-anzjani jkunu jistgħu imorru fil-kunsill lokali, japplikaw għal passaport u jirċivuh. Sa tmur kull post b'xejn bla ħlas u tieħu xi ħadd miegħek. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Żammit qal li dan wassal biex żdied il-qlieħ għal 10 miljun euro. Fil-programm VOFA fuq Radio Malta, is-Sur Żammit qal li dawn il-flus se jiġu investiti sabiex fost oħrajn tissaħħaħ is-sigurtà fis-siti storiċi u l-preservazzjoni tagħhom. Leverage spend per head, ġifieri kemm qed jonfoq it-turist meta jiġi ġol mużew mhux biss il-miżata. Sewwa. Qed naraw żieda wkoll hemmhekk f'dan l-infiq. Dan ifisser illi qed jirnexxielna nattiraw turist jew udjenza kulturali illi allura hija udjenza ta' kwalità, viżitatur ta' kwalità, illi għandu ċertu spending power. Is-Sur Żammit qal li għal din is-sena Heritage Malta qed tippjana li tinvesti 15 miljun euro biex tirrestawra l-Mużew Marittimu fil-Birgu u 11 miljun euro għar-restawr ta' Villa Guardamanġa. Ix-xogħlijiet fuq dawn il-proġetti se jkunu bdew sa nofs din is-sena.